Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Fistqarrija mill-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva intqal li l-Gvern jibqa' kommess li jżomm in-numru ta' mediċini out of stock baxx kif dejjem għamel fl-aħħar snin. Skont l-aħħar aġġornament mis-Central Procurement and Supplies Unit, is-CPSU, joħroġ li bħalissa hemm biss 14 il-mediċina tal-POIC li jinsabu out of stock fil-pajjiż. Din ħarġet bi kjarifika għar risposta li tal-bieraħ il-Ministru Joe Janabela fejn meta mistoqsi u jkwota figura ta' mediċini speċifiċi fl-Isptar Mater Dei iżda saħaq li kull pazjent u ittrattat b'alternattivi effikaċi. Madankollu in-numru kwotat mill-Ministru jirreferi għan numru ta' mediċini li għalkemm ikun neqsim mill-binja tal-Isptar Mater Dei jew spiżeriji oħra ma jkunux out of stock fil-pajjiż għax ikun hemm stok miżmum fl-imħażen tal-istess CPSU li taħżen il-mediċini fl-istituzzjonijiet mediċi kollha pubbliċi madwar Malta u Għawdex. F'dawn il-każi id-dewmien fit-tqassim tal-ammonti mitluba mill-isptar u kkawżat minħabba problemi loġistiċi marbutin man natura iċċentralizzata tad-distribuzzjoni tal-mediċini.